Fil-belt ġiet imnedija l-Malta La Vallette Marathon li ma maratona se ssir fl-24 ta' April tas-sena d-dieħla. Din il-maratona hija maħsuba biex tiċċelebra l-ħajja u l-kisbiet tal-Gran Mastru La Vallette u hija mmirata biex tattira niċċa turistika marbuta mal-isport fil-waqt li tħeġġeġ l-attività fiżika fost il-Maltin. Waqt it-tnedija ġie spjegat li din il-maratona se ssir f'żewġ verżjonijiet, dik ta' maratona sħiħa ta' 42 km u oħra b'nofs dik id-distanza li se jmissu l-lokalitajiet ta' San Ġiljan u l-Kottonera fost l-oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima sqal li dan l-avveniment juri l-impenn tal-Gvern lejn l-isport u fakkar fit-tħejjijiet ta' pajjiżna hekk kif is-sena d-dieħla se nilqgħu l-lob tal-Special Olympics. Stqal li l-maratona mhux biss immirata lejn atleti professjonali. Qed nippruvaw nattiraw anke dawk li huma beginners. U allura inkomplu naħdmu sabiex propju nkomplu nollu l-livell sportiv ġewwa pajjiżna, nkomplu nagħtu opportunitajiet lill-komunità lokali sabiex tikkompeti fuq xenarju li huwa blaqta u xejra internazzjonali, kif ukoll barra minn dan kollu nippruvaw nħajru dejjem aktar nies sabiex propju jersqu l-qudiem għal dawn it-tip ta' inizjattivi sportivi. Intant il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna kif il-maratona se żewweġ il-kunċetti ta' sport u turiżmu u qal li l-atleti barranin li se jżuru lil pajjiżna se jkollhom ukoll toma tal-kultura Maltija. Huwa żied jgħid li x-xogħol qiegħed isir sabiex tiġi rreklamata l-maratona sabiex fil-futur din tkun waħda li ssir kull sena. Il-Ministru nnota wkoll li l-ħidma tal-Gvern li saret is-sena l-oħra l-irkupru tat-turiżmu diġà qiegħda tħalli l-frott. Diġà bdejna naraw riżultati mill-pjan ta' rkupru għas-settur tat-turiżmu ta' pajjiżna. Jirriżulta li matul ix-xhur tas-sajf f'pajjiżna kellna 120% differenza fl-iljieli li qattaw it-turisti f'pajjiżna meta wieħed qabbel din is-sena mas-sena li għaddiet.